Dan ix-xahar kien mistenni li jsiru diskussjonijiet importanti dwar kif iż-żona tal-Ewro għandha tiżviluppa fi żmien li ġej. Wara ħafna rapporti u proposti, l-sib kien li matul Diċembru kellu jintlaħaq il-bidu ta' xi forma ta' qbil dwar se jkunu l-passi l qudiem fil-binja tal-Ewro. Il-Kummissjoni Ewropea kellha toħroġ f'Diċembru pakkett ta' proposti għal miżuri ta' riforma u għal tisħiħ taż-żona tal-Ewro. Ftit wara d-deċiżjoni tar-Renju Unit biex jitlaq mill-Unjoni Ewropea, il-kapijiet tal-Istat u tal-Gvern Ewropej kienu ltaqgħu f'Bratislava u talbu lil Tusk, il-President tal-Kunsill Ewropew, ħej program dwar x'deċiżjoni tlaħjar jieħdu fis-snin ta' wara. Bid-deċiżjoni li jieħdu minkejja l-Brexit, l-Unjoni kellha tibqa' samma. L-għażla ta' Diċembru 2017 dax-xahar, bħala żmien fejn kellhom jittieħdu xi deċiżjonijiet ġodda dwar l-Ewro ma saritx bla doċċ. Il-kalkolu kien li sa dak ix-xahar ikunu ntemmu l-elezzjonijiet għall-Presidenza ta' Franza u għall-Kanċellier fil-Ġermanja. Kull ħadd fl-Unjoni Ewropea kien jifhem u għadu jifhem hekk li minn qbil bejn il-mexxejja ta' dawn iż-żewġ pajjiżi l-ebda progress ma jista' jsir fl-iżvilupp tal-Ewro. Semmejna kemm il-darba il-proposti varji li tresqu għall-riforma tal-Ewro. Ma tajjeb li nerġgħu nelenkaw uħud fosthom mhux lanqas għax peress li huma ta' natura teknika, ta' spiss ma nifhmux l-importanza tagħhom jew x'ifissru. Pereżempju l-aqda bankarja. Raġuni ewlenija għall-kriżi taż-żona tal-Ewro ta' wara l-28 kienet l-istati membri ħassew li kellhom jidħlu biex iżalvaw il-banek il-kbar tagħhom li jfallu. Bekk l-istati stess daħlu. Għall-piżijiet kbar imbuttawhom lilhom ukoll lejn il-falliment. Allura għamet l-ideja li l-banek jitmexxew fuq skala Ewropea skont regoli komuni ta' kif jaħdmu u bi strutturi komuni li jissorveljawhom u jħarsuhom meta jinqalgħulhom xi diffikultajiet finanzjarji kbar. Il-proċess li bi qed tinbena din l-Unjoni Bankarja waqa' allura. Fost ir-raġuni tal-dan hemm li ħafna banek Ewropej għadhom mobbija b'self li mhux irendi u qed isibuha diffiċli jeħelsu minnu. U wkoll għax dal-qas telqed dik kellha tkun it-tielet fażi tal-proċess. Fażi li biha għandha titwaqqaf skema Ewropea li tiggarantixxi lid-depożitanti kollha fil-Banek Ewropej li jekk xi bank ifalli huma mhux se jtilfu flushom. Bat hemm il-font li jilqa' għall-falliment tal-gvernijiet imsejjaħ il-mekkaniżmu għall-istabbiltà Ewropea. Dan qiegħed jinbena minn sena għal sena bħala font. Wara hemm ukoll garanziji tal-Istati Membri li jagħtuh in-nifs biex imexxi meta tinqara xi kriżi. Proposta li qed issir dal-font jinqalep għal wieħed li jservi bħala Fond Monetarju Internazzjonali għaż-żona tal-Ewro biss biex ikun ta' appoġġ imbagħad lilha u lill-pajjiżi membri tagħha fi żminijiet finanzjarji diffiċli. Terminu ieħor, budget għaż-żona Ewro nisimgħu oħra spiss. Bħalissa dan ma jeżistix. Ħaġa li tpoġġi limitu fuq kemm iż-żona tista' timmanuvra biex tilqa' għaċ-ċaqliq ekonomiku li jkun qed jinħoloq. Jeżisti qbil iżda li xi darba jew oħra lil ħaġa, jiġifieri twaqqif ta' budget għaż-żona tal-Ewro trid titwettaq. Pass li inevitabilment ikun wieħed li jressaq lejn tmexxija federali fl-Ewropa. Biss kif il-biċċa se titwettaq u meta għadha kwistjoni fl-ajru. Se titwettaq fondi li joħorġu mill-budget tal-Unjoni Ewropea jew b'taxxi li jinġabru mill-Ewropa kollha. Għax hekk tal-aħħar se jkunu daw it-taxxi u kif se jitħadmu. Nhar l-erba' 6 ta' Diċembru l-Kummissjoni Ewropea ħarġet ir-rendi konti ieħor tagħha fejn għamlet il-proposti dwar x'għandu jsir fi żmien li ġej. U tajjeb illi aktar il-qudiem nagħtuhom ħarsa fid-dettall.